X'qed taħseb, Susanna? Xejnan, Fommok hux. kemm rat fuq wiċċa miskina. Tibżax binti, taqtax qalbek. Xi darba jew oħra qatt jiġi kollox f'postu u bla ma tkun qed tistenna. Inti ħalli kollox f'idejn dak tem fuq. Hekk qalli darba, waqt li kont mixja ħosbina. Il-ħajja imimlija sorpriżi, Susanna. Bil-fidi dawn is-sorpriżi nsejħulhom misteri. Ma temmenx falla int. Naf li temmen. Bħalissa qiegħed ħdejk, Susanna. Huwa dejjem ħdejna. Iżda l-aktar meta nkunu qegħdin nibagħtu. Kull min ibati jinsab qrib Alla u Alla jirsaq lejh aktar. Inti kollox sew jew. Kollox sew, nan, kollox sew. Ribtiek nħossni twilit mill-ġdid. Grazzi. Bewsa bħal di min jaf kemm kienet ferraħa lill-ommok ja ħasra. Tridni nagħmilek xi ħaġa, nan? Mela jekk ma jimpurtax għalik, ġib li bottil ma frisk minn tal-ġibja. Aran miegħek, nan. Ħasra, d-dinja taf tkun ibsa. U ibsa tassew. Kemm timxi bil-mod is-siemen melejja. Għax it-triq twila. Issa marront il-Maghreb. Iva, ma l-ewwel irid jistrieħ ftit iż-żiemel, tiġi waqfu ftit. Kuċċier iqa' ftit. Ħalli miss iż-żiemel. Missu xkejken, missu ma jagħmellek xejn. Ejja mi għajdun. Hemm mhux miegħek qiegħed. Jaqaw qed tibża minnu. M'għandekx għalfejn taf. Ara nisammissu jiena wkoll. Missu. Qed tara kif ma millek xejn. Iva, missejtu, issa ngħidilha l-madra li missejt iż-żiemel bidi. Kollu sew għajdilha missa aħjar immorru għax it-triq twila. Jien ma nifhimx kif u x'fatta, imma ż-żwieġ tiegħek ma dan ir-raġel li semmejt. Dak żwieġ li ma missu sar qatt. Jiena żewwiġtu għax rid kien. U żewwiġniex ma rridx waħdu f'dik id-dar qisha ħabs. Id-differenzi bejnietna kienu kbar wisq. Ftit kienu l-ġranet li qattajna kuntenti flimkien. U kulħadd laqa rasu. Darba waqt wieħed mill-ħafna argumenti sħan li kienna ħadd deċiżjoni. M'intix se ssibni aktar. Illum l-aħħar darba li qed tarani hawn ġew. Bejn li noqgħod hawn ġew b'din id-dar jisa ħabs u bejn li niġġerra fit-toroq biex insib it-tarbija. Nażel niġġerra fit-toroq. Iddur fit-toroq, Susanna. Din l-ewwel darba li qed niddeċidi għalija nnifsi. U biex se tgħix? Mhux dejjem jixtek. Ma tafx li mingħajr flus xejn ma jibqa' xorta. Se ngħix kif jgħixu tal-laba l-oħra fit-toroq. Hawn ħafna minnhom. U jien irrid inkun waħda minnhom. Nitħossok il-bogħod ħafna minnhom għax huma differenti minnek. Imma jien le, jien nħossni waħda minnhom. U int kompli gawdi waħdek il-ġid li ħallewlek taw ġew. Hawn mhux posti tal-laba. Jalla tkun ħieni b'dak kollu li għandek. Din id-deċiżjoni tiegħek? Din id-deċiżjoni tiegħi. Kollu s-sum naċċetta. Nittama li tkun waħda finali. Serraħ rasek. Min tistarani aktar hawnhekk.
dik kienet l-aħħar darba li rajtu. Minn dak nar bdejt infittex it-tarbija tiegħi. Terraqt, infnejt, batejt il-ġuħ, irqat tas-sirda tal-lejl, ittallabt il-karità. Ma nafx ma soffrejtx. U ommi titlob u qatt ma waqfet titlob. Jiena ngħid li kieku kien hemm dak il-qassis li kont semmejt li inti li kieku żgur li kien jirranġakom. Ma milli ngħid inti naħseb li dan il-qassis kien iħobb jgħin. Jgħinet nan. Dak jissagrifika lilu nnifsu biex jgħin il-ħaddieħor. Imma ta' fuqu kien jaħsibha xort oħra. U issa. X'se tagħmel issa? Qabel ma ltqajt miegħek kont iddeċidejx se nagħmel. Imma mbagħad wara li ntqajt miegħek iddeċidejt mod ieħor. Irrid nibda mill-ġdid. Hekk mela, hekk sieb. Meta jkun ġej il-mewġ trid tiflaħ tikkumbatti u inti jekk ser tagħmel, ser tikkumbatti, se tibda mill-ġdid. Iva, ħanibda mill-ġdid, il-bot minn hawn, il-bot minn raħal fejn twilit jiena. Jekk ir-raħal tiegħi kien jinsab f'tarf ta' dinja, jien ħammur fit-tarf l-ieħor tad-dinja. Ma fimtekx taf. Ara ħammur nġiblek ftit ilma ieħor, frisk mill-ġibja. X'qalet? Fit-tarf tad-dinja l-oħra. Wasal Don Grejbel u Katarin u għandhom tifel magħhom. Sabuh l-tifel, sabuh. Da xinu jgħid? U jaf xinu jħawat? It-tifel ta' min? Stenna ftit, mux għal ta' Susanna qiegħed jgħid owx. Ta' Susanna? Mela Susanna? Iva, mela xinu tikkella tarbija? Mela sabuh fl-aħħar. Taf kemm kienet ilha titlob Katarina. Kont nitħassar għal-kubteja qudiem in-niċċa ta' San Giuseppe. Sabuh fl-aħħar. U Susanna ma deret xejn? Naħalli rawu fil-ħanut ta' Patist. Jien rajtu l-tifel. U int bħalek fejn rajtu karozzi? Wasal fil-pjazza, jien għaddejtu. L-tifel rajtu? Ftit, daqshekk. Katrina du Grejbel biss kien hemm fil-karozzi miegħu. Jien lilhom biss rajt. Żgur ma kien hemm Susanna magħhom. U jien naf. Senna ftit. Hu għalih kif ma tħol xejn minnu dan. Ġara għandu Subbu t-tifel ta' Susanna, ġan. Ma fiħx iktar minn hekk. Katrina u Don Grejbel biss hemm fil-karozzi. Susanna mhix magħhom. Ġan Patist ma qax ma kienx magħhom, imma ma jafx. X'taħseb fuq il-biċċa ġan? Ħara. Waslu. Ara xinu ħelu? Mux Susanna mqaxxar. Jien ngħid li aktar jagħtilha mħall il-Katarina. Grazzi ħabib, jekk ikolli bżonnok darbohra ngħajjatlek. Meta titsinju. Il-bambini seddaqulkom Katarina. Nara hekk ukoll iġġib li qalbi żgħira. X'ismu Katarina? Wistin. Mux aħjar tinġabru lej darkom. It-tifel għajjen u jrid jistrieħ. Għad tilħu tiferħu bieħ. Fl-aħħar qalaħħielek il-grazzja San Giuseppe.
امشي وستين. تكونوا مباركين. Grazzi ta' kollox. Isma' minni binti, aħsiba naqra oħra. Għamilt lejl sħieħ naħseb, fittix tura oħra, imma għal xejn. Inti għax ma teħux il-parir ta' dak il-qassis li semmi. Dak il-qassis laqas biex nixtieq nersaq leħ. Ma nixtieqx nerġa' naqlalu iżjed inkwiet. U ammok? Nan, minn 13 sifrulek 4. L-4 li huma biriktom. Mela jkun aħjar jekk titlaq. Kien ikun aħjar li kieku qatt mersaqt lawn. Fixkeltni, kien ikun aħjar, ħafna aħjar. Nan, lilek qatt min se ninsik. Bħalma qatt mu se ninsa lil Dun Grejbel. U salva li ħajti mill-wiet. U int minn iħissis. Grazzi. Soru. Ħufti tħalib u kull biskuttejn. Ejsa, sabi, ħobdini. Imma jiena rrid imur għand is-soru, murajt li żiemel jiġi ħalli joħodni. Iż-żiemel bħalissa qiegħed jistrieħ. Tinsiex, iż-żiemel il-bieraħ mexa ħafna, għalhekk illum irid jistrieħ ħafna. Imma jiena rrid immur. U għal jixrob naqra ħalib, kun bravu darba hija, ħobdi. Le ma rridx, inti m'intix is-soru, inti nanna, jien ma rridx nanna li s-soru rrid jiena. Kollu sew. Ħufti tħalib, un bat wara nieħdu ħdejn iż-żiemel tajjeb hekk. Rrid l-soru jiena. Ja toqgħodx tibki. Minti ċert minn dak li għattajt. Rajtu bajnejja stess. Kulħadd beda jgħid it-tifel ta' Sużanna. It-tifel ta' Sużanna, it-tifel tiegħek ukoll. Mbagħad fuq kollox ma nafx jienu. Ma tafx kif. Ma nafx, ma nafx. Iktar jien niġi noqgħod ngħid lilek, misni nitgħallem inżomm ħalq malu jien. Mina di illi la darba inti missier it-tifel għandek tkun taf. Sakemm inti missier mbagħad. Il-missier mu ħadd ħliefi. Fuq kollox. Int kif ħadd l-inkariku li tiġi tajt dan kollu lili? Sużanna ma sabuha mkien u fiċ-ċewwa kullu mkien. U jiena qed jekk hemm xi ħadd għandu dritt irabbeħ hu għandu jkun missieru. Wistin jismu. Wistina li jismu. Alla ġej, Dun Grejbel, x'tax kemm jili konfonduta. Ix-ġara? Ma jridx joqgħod, tax kemm beka. X'se nagħmel teġej murant is-soru? X'se nagħmlu x'waħda dejn wara li sibliħ? U issa fejn hija? Inti laq frokna ma rrid jiċċaqlaq b'xejn. Dal-lejl qam tliet darbiet żgur. Il-jum kollu jibki għas-soru. Imxi. Imma dan misteru, kif ma daret imkien? Minn dakinhar li sabet ma wiċċa lil Dun Grejbel fil-ħanut ta' Patist. Ma raġax risqet lawn. Mhux bil-fors, dik malli rutu ma wiċċa instaħtet. Fejqad basret li sassibu ma wiċċek, ħabta u sabta. U fil-qada li kienet, tisfen u taqbes qalb dawk in-nies kollha. Mela aħna qatrajna daw l-iskandli fir-raħal? Il-bot minn hemm ħwienet bħal dawn u mhux hawn, għallin qasli li jekk eluli għax jiena qatt ma rajtem. Xi trid tara, dnubiet fuq dnubiet, ma jibżawx li Alla jse jikkastighom. Nofshom imneżżan ikunu jisnu f'dawk il-ħwienet. U f'ħafna minnhom ikun hemm is-soldatu baħrin Ingliżi. Xaru każa, kif ma jistħux minn Alla li ħalaqhom hux? Jgħidu li darba xi ħadd ra li Sużanna f'wieħed minn dawn il-ħwienet. Dawn fejn ra? Mela Sużanna qatt ħarġet mir-raħal? Ħarġet ngħid, mela nsejt meta kienet qiegħda tfittex it-tifel. U issa sabitu ma deret imkien. U la issa qabdet dik it-triq, Sużanna, bil-mod biex irreġġawha lura. Tifla bħal dik ja ħasra. Għajt li kemm kienet tifla bil-aqal, dik qatt ma ħarġet lil mill-wiet. Imsejken tifel ruħa qalbi,
Mux tal-li għalli musa jkun jaf minnu missieru, immisa lanqas l-ommu. Tittilu rajt id-Dun Grejbil niżelant Katarina. Mux hu il-refugju ta' kulħadd, mux dejjem nilu sibna kulawċ li kenna. Għandek tgħid dik il-povra Katarina? Dik dejjem nafa taqla fuq wiċċa dik il-mara? Jagħmel Alla. U Alla jrid jagħmel għax Alla ħares kellu jagħmlu l-bniedem tad-dinja għax kieku. Kieku kulħadd imsalab kurċifis, inti ġejja Pep. U mela nibqgħu minn hawn mhux se jsir xogħol, bonġu għalikom. Bonġu. Hey, so. Għaddonnu s-sawx. Kem taħseb li sajdu? Jiftakar fis-soru u kien irid imur magħha. It-tifel ma t-tiħx tort. Ħlif l-sorijiet ma jafx. Nammetti li dejjem kelmuħ dwar ommu u xi tfisserhom, imma it-tifel qatt ma esperjenza li mħabba taw. Mhix ħaġa faċli illi jinsa l-sorijiet. Minni Dun Grejbil inħossni konfonduta. Jħassa li kieku kien hawn bħalissa, kieku kien hawn Sużanna. Bħalissa dak l-inkwitt tiegħi jien mhux it-tifel. Imma x'ġara, x'seta ġara minna dik il-povra tifla. Katarina, naf li inti bħalissa m'intix tmur il-Knisja minħabba t-tifel. Imma lil San Giuseppe xorta waħda tista' titolbu minn hawn. Oj, ma kemm sandum nitolbu. Ma tlabtux biżejjed jien. Imma l-grazzja li ssib it-tifel għal ħielek hux. Ma rridx inkun wiċċi tost, imma mhux biżejjed. L-istorja ma ntemmiġ bis-sejba tat-tifel. Għad fadal ħafna iżjed xisir. Itlob Katarina, kompli jitlob. U issa ħalli mmur kif qiegħed kwiet. Sejr iġib iż-żiemel? Ħalli niġi miegħek. Mhux diġà għadlek li ż-żiemel irid jistrieħ ħafna. Imma issa diġà għaddew żewġ ġranet. Le, għadhom m'għaddewx, irid jistrieħ aktar. Ħunni naraħ jistrieħ. Ħanniġi miegħek. Dun Grejbil ma jistax jieħdok miegħu. Dun Grejbil għandu ħafna x'jagħmel. Imma jien irrid imur miegħu. Ħalli ħajġi miegħi. Imxi. L-nanna musa tgħidilha xejn? Imxi mmarru. Li kien il-bambin jisma' talbi u jġibha lura minn fejn qiegħda. Se toħodni ħdejn iż-żiemel? Imma jekk ikun qed jistrieħ ma nqajmuhx. L-ewwel immorru sal-Knisja. Le, żiemel l-ewwel irrid nara l-żiemel. Imma jekk ma jkunx hemm, Mela fejn ikun? ikun fl-għalqa jistrieħ. Ħunni l-għalqa naraħ. U jekk ma jkunx fl-għalqa, Ħudni għand is-soru. nieħdok għand is-sura. Imxi. Ommi ratu minn wara l-ħasira. U taċ kemm qalt li Augustus kien fidejn Dun Grejbil. Għandekon kolħat raħil dan it-tifel minn barra jien. U ommu. Ta' bil-ħaq, kif kalla ma tkunx hawn biex tara li l-binawx? U tajt minn fejn qiegħda ma semax li t-tifel istab. Forsi ma jinteressaħiex. Ma jinteressaħiex da mawla ħama. Mela mhux hekk huma l-uliet. Misteru dan kif ma deritx aktar? U l-mister ma stolviju mhux malajr. Għax li kieku ma jkunux misteri. M'intx taħseb biet. Ngħidlek jiex naħseb li Sużanna ma narawux iktar law fuq. Dik minn xi sies niġbruha. Ta' sis. X'inti taġġa? U t-tifel jispiċċa fl-istitut tas-sorijiet jerġa'. Arġa' mill-bint oħra patist. Tas-sort ikun xorti ħażina dak it-tifel. Kollu tortummu jekk jiġri hekk. Tassew tkun xorta ħażina kerġa' jispiċċant is-sorijiet. Mhux bil-fors hekk tispiċċa. Da missa rebeħ jien jew int patist. Ħadd ma tieħu fuq spalli għat-trobbija ta' tifel. Forsi ma nafx ta'. Xiex, Ġan? Forsi Dun Grejbil. Ma dan x'interessa għandhom mbagħad fuq kollox.
ġejt nfittex lilek. Għandi bżonn pjaċir minn għandek, qatt ma tlabtek xejn. Anke kelli kull dritt li nitolbok. Pjaċir kbir. Susanna, ma rridx naħsdek. Taħsebni tgħid li le. Inti xatta fuq sew. Irridek tqabbadni l-ewwel vapur biex nitlaq minn hawnhekk, ma rridx neqpa' ngħix hawnhekk, rrid nitlaq minn hawn. Se tagħmel, se tgħinni. Susanna, int minn fejn ommok għadek ġejja? Kont qed naħseb li mur għand ommi nara qabel ma niġi hawnhekk tal-aħħar. Imma ma taħsibt li id-dieqa tagħha iżommni minn dak li rrid nagħmel. Se tgħinni? Susanna, it-tifel tiegħek. It-tifel tagħna instab. Għand ommok qiegħed. Susanna! Susanna! Stenna, Susanna! Susanna! Stenna, Susanna! Susanna! Di Susanna! Tilħaj Susanna ċir! Susanna! Stella bħod minnu daħal inkellek qabel. Jitlax għal istaxriq. Sat għajmu illa ħafna biex jitlaqdu. Susanna, tajdax! Kemm sentu ma jgħaddi mal-temp. Ġa qom binti. Qod bil-qeda ħa nagħmilek naqra kaffi. Taf kif inhu mitlu? Għadu li qed sew fil-fond. Kontenta binti. Grazzi għalik ninsab kontenta. Int qatt ma qatajt qalbek. Int bqajt it-tama. Kieku ma konċint kieku l-ibni qatt ma kont insibu. Grazzi lil San Giuseppe. U kien kollox. U rrid ikun. Ma tfadalli ħafna x'nitolbu tal San Giuseppe. Kieku għadu ħaj missieri. Kien jisimgħu isejjaħlu nannu. Ma hu qatt ma riedu. Rid jifridni minnu. Imma mhux għal dejjem binti. Ismani, missierek kien bniedem illi għalih l-ebda liġi ma kellha titgħawweġ. Hekk kien jemmen u hekk dejjem mex. Imma qalb kellu bħal kulħadd. Imma qatt ma kellu f'moħħu li jfirdek minn ibnek għal dejjem. Mela nsejt ma kemm tlabtu bil-ħnina meta kien qed jieħu l-aħħar nifsijiet ta' ħajtu. Le ma nsejtx. Kif nista' ninsa? Għajdli, missier. Għajdli. Fejn tinsab it-tarbija? Il-min tajta. Għajdli. Għajdli fejni. Fejn qiegħda? Missier. Għamel sforz. Din l-aħħar tama li għandi biex insiba.
Għajdli. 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 Kien ibes wisq missieri. Ma jinħfirtlu. U għamilt sew binti. Jekk illum inti sibtu li libnek, dak għax missirek rrit li jsirek. Iva binti. Missirek rrit biss li inti tieħu l-kastik li kien ħaqqek biex tbatti għall-iżbali li għamilt. Imma kieku ma konċent. Qabel ma mit missirek kien qalli illi t-tifel qatt jinstab. Iżda meta jkun irid l-isqof. Isqof. Sotekla! Sotekla! Stenna binti, kollox bil-mod, kollox bil-aqqa. Ftakar dak it-tifel ma jafx minn inti. Soru, qed nibża. Ħallini ma. Kif tħossu Karturu? Tidher li tinsab tajjeb. Għandek xi ħabar? Dak li qalt lil mama meta kienet qiegħda tmut. Dik mhix ummi Don Greibel. Kemm il-darba se ngħidlek. Kollu sew. Ma nsejħu li xogħok natritek. Imma inti taf li skont is-switch ma kienx ġobbok, però ma tistax tiġħad li ma kienx tħobbok daqs li kieku kont il-veru bina. I ma kellha l-ebda dritt li tieħu post ommi. Ħallitni ngħix fil-għama. U int taħti wkoll Don Greibel. Għax int kont taf kollox ma ftaħtlix għajnejja. Kull saċerdot huwa fid-dmi li jerfa' f'qalbu dak li jkun ġie żvelat lilu. Anke jekk dan ma jkunx fil-qrara. Int għażilt li tiegħek dak il-parir. Ma stajtettilha li kien fid-dmir tagħha li tgħidli l-verità. Hekk kont nagħmel kieku ċirkostanzi kienu mod ieħor. Imma tittifhem li ommok. Ommi xejn. Tittifhem din Don Greibel. Trid tifhem li s-sinjura kienet waslet fl-aħħar ta' ħajjitha. Kif stajt nabbija b'responsabbiltà bħal dik? Dmiri bħala saċerdot kien illi nara li hija tmut ħinja, li hija temmen illi dak li għamlet qablitu sew. Ħaġa waħda kienet żgura, li hija għamlet minn kollox biex lilek dejjem żammitek ħieni u kuntent. Għalhekk ġejt hawn biex tgħidli li dak li għamlet ommi għamlitu dejjem tajjeb? Ġejtaw biex ngħidlek li hemm affarijiet aktar importanti x'wieħed għandu jiddiskuti. Aktar importanti mill-om? Għajdli, Don Greibel, x'hemm aktar importanti mill-om? Jidher li għadu mhux il-waqt li wieħed jitkellem l-affarijiet li ġejt biex ngħidlek. Mela mhux biex tara kif jien ġejt hawn. Dik kienet l-ewwel ħaġa li saqsejtni. Ifhimni Arturo, miex jismillaw l-affarijiet bidlu ħafna. Tbidlu għall-aħjar jew għall-ar? Inti nifhem li tbidlu għall-aħjar. Għall-aħjar għalik? Għax ġabuk minn fejn kont, Don Greibel. Nittama li ma jkunx għall-aħjar tiegħi biss. Bħala saċerdot dmiri u li naqdi l-ħuti mill-aħjar li nista'. Grazzi tal-li ġejt tara kif jien, Don Greibel. Meta jkollok tweġiba l-mistoqsija tiegħi, tkun tista' terġa' tiġi. Isa sabi, ixrob il-ħalib. Jekk ma tixrobx il-ħalib ma tikbirx u ma tkunx tista' tmur fuq iż-żiemel. Jiena rrid timur għand is-soru, u nien tant is-soru trid. Ixrob il-ħalib u nieħdak għand is-soru. Susanna. Xrobt immorru? Għala, reġgħet ninżel xita. La tieqaf immorru? Susanna. Mur inti lilek ma rridekx. Għaliex, Wisti? Dik in-nanna. Tħobbok ħafna lilek. Dik ma tridx toħodni għand is-soru. Mhux se nieħdok jien la daqa fix-xita u meta nkunu sejrin nixtrilek tajra. Tajra?
X'inhi tajra? Tajra tkun magħmula minn biċċiet ta' karti ikkoloriti, imbagħad magħha jwaħħlu biċċiet ta' qasab żgħar biex iżommu t-tajra soda. Imbagħad jorbtu spaga magħha u jibdew itajru t-tajra fil-għoli, fir-riħ. U għalfejn itajru għat-tajra sor? Jiena m'iniex sor. Mela x'ismek? Jiena jsejħuli ma. Għalfejn itajru għat-tajra ma? It-tajra jtajruha kull min għandu xewqa f'qalbu. Din ix-xewqa tkun bħala sfur li ttir fil-bot u fil-għoli ħafna u toqgħod timra hemmhekk fejn ħadd ma jara. Imma mbagħad ikollha xi ħaġa li treġġaħħa lura lejn l-art minn fejn tkun telqet. Lejn il-bejta u x'tassew. Is-sura hekk tgħidilna li l-asafar dejjem imorru lura fil-bejta tagħhom biex jieħdu slip il-fri tagħhom. Tassew! Tibżax, Wistin, ħanini. M'għandekx għalfejn tibżawni jiena miegħek. Kun hawn miegħek m'għandekx għalfejn tibża. Fimti binni. Kif ma tixtieqa fix-xita llum mhux? Ejla nizda mistatejta fil-rodu, l-inkollu draċiċ. Għamillu bella l-karnu kol. U xerba sajjetti għamlu, is-sema xaluħ. Għasta nidħol bħala bieċa fl-ismi kienem, mux bil-fors daqsda kilma. Għattilx tiqaf, għamilli bella patesti. Għara se jxorbu dawn. Għadni kif ferrajtilhom. Unta ċa ferraru. Isma, reġa ma derx lawn ġanni l-lum. Ila ma narax, it-lettijim. Is-sottu kull fil-ħodu l-ħabbat uċċi miegħu. Forsi ma jiflaxux. L-aħħar li rajtu kien niżelejn ix-xatt tal-belt. Isma, xkull waħda. Dak neżel jagħmel. U dan tajċi kollu bżonn il-bniedem. Forsi kellu bżonn joħroġ mir-raħal. Mela dak qatt ħareġ mir-raħal ġanni. Min jaba ġiġkareġ kar. Il-sintwil għandu żgur Ġanni, kellu bżonn naqassarlu biċċa. Ma tisimgħux intom kemm il-abla d-doġġ fuq Susanna. U kieku ma nżommlux daqsxejn jiena hawnhekk, kieku anka Don Grejber jiġi fil-sienu. Nek xirrit jgħid fuq Don Grejber jina li dak raġel qaddis. Jien kull darba li bdajna bla fuq, inkun se ngħidu xi ħaġa taf. Imma mbagħad naħsibha ftit u ngħid. Aħjar ma ngħidu xejn. Ġanni mhux ta' min idendel kusu miegħu. U tajt nista' nibża minn Ġanni jien. Għawens, jien naqbel ma karnu taf. Jina dak ir-raġel nibża minnu jasal. Jasal ngħid jien. Jagħmel xazzjoni ħażina. Aħna mhux il-ħin kollu lejlu nara sama l-qitan u x'tassew. Jidħollok ġoħal ħarbatielek. Kieku jagħmel li biċċa xogħol bħal din, naħseb li jiena hu nispiċċaw ħażin. U ejja x'intajt Wens. Hawn ir-raħal aħna niskwieti. Veru l-kuntant timbet xi fettuqa bejn dak u l-ieħor, imma malajr ġej jitwitta kollox. Jien naqbel perfettament mal-patist. Ma rajtux. Don Grejber reġa' ġiluna. Susanna reġa' sabet it-tarbija tagħha, somma tarbija. Tarbija xejna skont Peppa tiegħi, tebeġġa fil-mużew ta'. Xi darba, imisna nagħmlu teatrin fuq din l-istorja ta' Susanna. Ħara kif kulħadd jibqa' bħalqu miftuħ. Jew inxarbu biex kulħadd bid-dmuħ trid tajt. Ma titħajrux jew? Jien nitħajjar kieku, billi tiegħi tgħidli ninqala biex nirrexta. L-aqwa nkun parti mill-istorja Wens. Għal daqshekk tista' sserraħ rasek għax il-kol kemm aħna parti mill-istorja. Min mod u min ieħor. Ekku. Ir-raħal kollu. Daqwa l-ispiċċat wiċċ il-ġid u kulħadd spiċċa kuntent. Berra li tas-sapatis. Ta' fejn mort tistaħba dal-aħħar kemm inna ma narawk ġan. Ħsieb ġan. Aħna għadna ma tiflax ġan. Intlejt xejn Wens. Jiena? Li xi tirdi ngħidlek. Naf, intaf. Biex kollha kellhom xi ħaġa fuqi, biex magħhom qiegħed int. Ħaġa nixrob din għalija. Għalik xejn int, ha? Da xiex? Da x'qed jagħtih. Jien nafx qed itih. Tittaħnilu inti jgħid li kollu spiċċa biex il-ġid u kulħadd jinsab kuntent. Jiena ngħidlek li l-maltemp għadu ġej. Fejn sejjer?
Ma tarax toħroġ tal-Maltin padu ma battix. Inti stenna ftit ieħor, forsi ma jdumx ma jbatti. Taf kemm li nistennih biex ibatti, is-soltu bħalissa nkun ili 3 sigħat id-dar. Inti stenna ftit ieħor, bħalissa wiet għaddej mit-toroq. Le, aħjar immur, għax inkella sa nibqgħu. Isma' Don Grejbil, jaqgħu ma tħossokx fiha, ma nafx kif qed narak. Ija tajt sew ħabib. Fiżikament inħossni tajjeb imma xi kultant id-dieqa li nħoss. Nifmek, u ngħadrek Don Grejbil. L-aktar meta jibdew ġej qudiem għajnek dik id-batija li batejt, meta kont eżiljat. Le ħabib, dak ma kienx eżilju. U mela billi tajt int. Eżilju kien dak mela x'kien. Kieku ma kienx hekk, ma tkunx jarġa' jġibuk lura. Iż-żmien li għamilt bot minn hawn għamilli ħafna ġid. Lanqas int stess ma taf kemm. U ħallina minnek. Int qed tajtek għax dejjem kellek rispett il-minu ta' fuq. Jien ukoll għandi rispett xieraq, imma qatt ma stajt naqbel li tkellek kun eżiljat. Aħjar immur. Iva stenna ftit. Ha, għall-inqas itfaddi fuqek. Dejjem tilqalek xi ftit. Il-lejl tajjeb. Ħanaraq warajk. Ħabar tajjeb li ma waqfit xejn ix-xita minn dalodu, bekk għall-inqas ma baqax jokrob biex jerġa' jmur għand is-soru. Qed insiba diffiċli biex infehmu li jien ommu. Imma kollox bil-mod, binti. Tinsiex, illi l-tifel ftit li xejn kelmuh fuqek is-sorijiet. Tibsax, biftit paċenzja tasal. Ma rajtx, ma f'dakx minuta l-ġurnata kollha llum. Ma dak għax qiegħed jittama li ħanerġa' nieħdu lura għand is-soru. Se nagħmel għada jekk jisbaħ b'razzi. Tassewx. Missu jibqa' jibki biex jerġa' jmur għand is-soru. Mbagħad ikolli nieħdu għand is-soru ma. X'tagħmel? Wara da żmien kollu li jibna nfittxuh. Kuntenta nsofri l-firda. Basta naraħ kuntent. Ma rridx naraħ jibbi. Ma rridx naraħ mdejja. Dak wibni. Ma rridx naraħ isofri. Inħossek. Mbagħad meta jgħaddi żmien, bil-għajnuna tas-sorijiet, jibda jifhem tassew min jien. Immu ġabeda jsejħlek ma? Ma dak għax għadu ma jafx tfisser il-kelma. Isejjaħli hekk għax jinetlu li lili hekk isejħuli. Ma jina rridu jifhem il-ħolm li ħlomt jien matul dawn is-snin. Irridu jifhem li meta twilet u tawħ f'idejja l-ewwel ħarsa tiegħu kienet f'għajnejja. Imbagħad fil-ħolm tiegħi ħaddantu miegħi u sqejtu minn sidri. Kemm kienu ħelwin dawk il-mumenti fil-ħolm tiegħi. Mbagħad kemm kien jikbi meta kont intih il-banju. U jifraħ u jxejjer dejh ċkejknin waqt li nixxuttaħ u nimliħ kollu terra. Mbagħad imġewwa jfittex lil sidri biex isostni lilu nnifsu. Kemm kienu momenti sbieħ, kemm kien ħolm feliċi. Mbagħad jitkaxkar mal-art u jqum fuq riġlieħ xejn sodi u jimxi minn biċċa mara l-oħra u jinnibża li ma jmurx jingirref, jaqa' jew ikorri. Imbagħad, meta spuntat l-ewwel sinna, tajtu subajja u kien jieħu pjaċiri ħokka miegħu. Kemm flaħt meta l-ewwel kelma li qal kienet ma. U qal darba, tnejn, tlieta. Kemm afastu miegħi u naqtu miegħi dakinhar. Kbejt, kemm kbejt. Ma stax nieqaf nikbej. Ma kbejt bil-fera. Ħolma li ma tmur qatt minn quddiem għajnejja. Naf binti, naf x'inti tħoss. Dan kollu ħassejtu jien meta kelli lilek. Mbagħad meta kbirt u bdejt mur l-iskola, kont inżommuk nadifa xummima. Kont irrid nkun narak bitbissima fuq xuftejk u hekk kont tkun inti. Għandek raġun, tħoss dak li qed tħoss fil-ħolma tiegħek. Imbagħad il-ħolma ntemmet u sibt ruħi fil-wied. U hemm beda kollox. L-inkwiet, il-biża', ir-rabja ta' missieri, it-tkeċċija mid-dar,
u l-inkwiet kollu ta' Dun Grejbel. Ma hemm beda u wkoll. Hemm kien il-bidu tiegħu fil-wiet. San Giuseppe, issa wasal il-waqt biex turi l-qawwa tiegħek. Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt fil-lili sbieħ mal-univers mżewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih fittixtek fil-għaxija mal-lejl difinni fih għal xejn kull jum jittawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni niġġerra ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fix id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifhimix ma ġġeddidniex rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rrieħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejn il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar tabu bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħi u dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq ġo f'ommok u l-kliem li kanta rrieħ sejjaħtlek biex tweġibni. Kunti għax ix-xit tamorru nistura warada. Ma warada tridx li nibda fil-tiswira. Mhux warada, ma warada. U jekk xi ma taqgħod. Nitqgħu miegħek nistennija tiegħek. Susanna u qiegħda. Int minni? Inti naħseb umma hux. Inti min inti? Importak nitlu nitkellmu ġewwa. Inti mhux il-Susanna trejt? La Susanna mhux hawn nitkellem miegħek. Dak li għandi xi ngħid lil-Susanna jotta lik ukoll. Tweġib eżatta għandi, kemm sasseħ malaj ma nafx. Qudiem Alla Arturo għadu miżżewweġ lil Susanna. Imma min-naħa l-oħra mhuwiex missier Westin. Is-sinta tgħid li l-Stefnu irid lill-ibnu. Nifhem li għalhekk ġi biex ikun ibnu. Imma Susanna mhijiex se tinfired minn bina u mill-banda l-oħra ma tistax tmurtix ma' Stefnu kontra kull liġi. Idħlu għad ixtru. Isma dawn it-tajna lilhom jieta. Tieħux ħsieb għandi kbar, għandi żgħar, għandi kull kulu. Issa tara kemm titla' floli it-tajra. No, it-tajra tista' tajjara int ukoll. Il-kliem magħluq ġo f'ommok u l-kliem li kanta rrieħ sejjaħtlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni idamdam kull Susanna. Kollox sew patist, skużani ma kontx ngħid bik. Proset, ħejx daqxej ta' ġufnot ġibt in-narral. Għandi pjaċir, Susanna. Mhux jien biss għandi pjaċir, imma r-raħal kollu għandu pjaċir.